Programm ieħor fejn illum ħanitkellmu fuq ħaxixa interessanti fuq il-kaboċċa ħamra. Fil-fatt din diġà turi il-kulur tagħha. Tindikalek mal-ewwel kif se tkun. Il-kaboċċa ħamra għal benefiċċju ta' kulħadd hija ta' nutrient iktar mill-oħra għas-saħħa tal-bniedem. Issa dina tikber ta' daqs medju, ma mhux eżaġerat. Tikber trid ix-xemx. Tikber inqas mill-kaboċċa normali? Tost tkun naqra iżgħar għalkemm hawn kaboċċi żgħar mill-oħrajn ukoll. Ġeneralment ma jkunux qis medju. U tikber anke jekk ikollok x'imkien l-erja tiegħek daqsxejn dellija. Ma tridx ix-xemx kontinwa l-ġurnata kollha. Tikber u tirnexxi. Issa hawnhekk inti għandek dawn diġà mkabbrin ftit xtrajnihom minn nurseries. Dan huwa proċess interessanti sempliċi għall konsumaturi fissera għal dilettanti. Peress li aħna qed nitkellmu nispjegaw biex dak li jkun ikabbar id-dar, mhux kulħadd għandu ħamrija tarqa kbira, jista' jkabbara anke ġapott jiġifieri. U mhux se joqgħod jibda miż-żerja, jaqbad imur nursery u jixtri ftit xitel lesta taħwil. U tista' tixtri sitta pereżempju. U jtik kemm ikollok bżonn. Iva, u teħles kemm li ngħidlek. U inti semmejt ġopott jew fl-art. Isma' idealment tagħmilha fil-ħamrija fl-art għax din għalkemm mhix kabbarija ħafna trid ammont ta' spazju. Issa jekk inti m'għandekx u trid tipprova ikollok pott ta' ċertu kobor mhux tal-fjuri, le għax trid kif taqbad tgħid ċertu ammont ta' ħamrija jew kompost biex tikber. Kemm irid ikun kbir il-pott mela? Għal pjanta waħda dejjem trid tkun pott miżerjament ta' 5 litri volum qed nitkellem għal pjanta waħda. Kif ikollok kontenatur ta' wali u font tista' tagħmel diversi pjanti. Għax font importanti? Importanti hu plus ma rridx ninsew illi l-ħamrija trid tkun mobbija, materjal organiku u anke fertilizzant. Importantissimu daw. Meta u l-perjodu tagħhom illi tixtrihom u tista' tħawwilhom u mbagħad kemm idum biex tikber il-ħaxixa? Sewwa, dejjem biex tieħu riżultat għandek 4 xhur ta' jiġifieri. Mhux faċli taqbad mur supermarket tixtrihaw? Mis-supermarket hekk imma dawn le. Ma dak is-sodisfazzjon tal tagħmel tara l-progress tagħha. Konna qed ngħidu mela di titkabbar titħawwel għal ħabta ngħidu da żminijiet minn nofs is-sajf lem jew l-aħħar tas-sajf u tibqa' sejjer sa Novembru prattikament U mbagħad terġa' tibda għal ħabta tar-rebbija. Jiġifieri għandek staġun twil tagħha din. Inti pjanta waħda u tista' tieħu darba minnha? Din ħaxixa waħda tieħu kaboċċa waħda minn kull pjanta daqshekk le mbagħad trid tibdel. L-art trid tkun mistrieħa kif semmejt. U skuża, jattakka xi ħaġa? Il-farfett u diversi insetti, iva. Biss la qegħdin nitkellmu fuq skala żgħira. Mhux se nsemmu rimedji għax ma jaqbilx li toqgħod tixtrida. Tieħsiebha billi kuljum titawlilha tara xi farfett għawdudu tal-farti u tneħħi. U ssaqi kuljum nutrijenti kemm għandha bżonn. Iva, trid fil-bidu kif tħawwilha. La jkun għadu sħun il-żmien, tissaqqiha darbtej kuljum. U għandek l-ewwel ġimagħtejn ma trix tħallija nieqsam mill-ilma. Imbagħad tibda ma trix tifqħata jiġifieri bl-ilma, imbagħad tibda tara tħoss li l-ħamrija jew xi għandek għadu mdus. Issaqija skont il-konsistenza tal-ħamrija. Grazzi lin, informazzjoni interessanti ħafna ta' kif nistgħu nkabbru il-kaboċċa ħamra id-dar. Jiena nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna l-programm ieħor mill-Aqra tad-Dar.